Id-deputat Laburista Joe Mizzi qal illi Lena Malta kienet żammet skiet meta seħħ l-ewwel każ ta' leakage fil-Qajjenza. Minħabba fekk it-tankiet jittieħdu kordin fejn kien hemm leakage ieħor. Għalhekk b'konsultazzjoni mal-MEPA u l-Wayserv tqabdet kumpanija privata sabiex teħles mill-kimika żejda. Iżda peress li kienet waslet il-festa, il-kamra tan-nar illi kienet qed taħżen din il-kimika kellha bżonn il-post fejn taħżen in-nar u għalhekk l-awtoritajiet ħelsu mill-merkaptan billi ħarquha. Kif ħelsu minn dan il-kimika huwa mod abbussiv u fil-realtà mhux post wieħed biss sar, ma żaru anke f'postijiet oħra. Fil-fatt kien hemm il-Benajsa wkoll fejn hemmhekk ukoll ħelsu minn din il-kimika wkoll. Minħat tiegħu Leo Brinkat qal li ma ġewx osservati l-permessi skont il-kundizzjonijiet dwar il-ġar ta' skart perikolus. Qal illi kemm ir-residenti u anke l-istess ħaddiema tal-Lena Malta illi kienu qed jassistu l-ħruq tal-merkaptan kienu esposti għal periklu. Il-Ministru mhux biss qarraq bil-Parlament imma ippermetta Lena Malta tikser mill-ġdid ir-regoli ambjentali. Għaliex inti skart perikolus mhux kif tiddisponi minnu biss imma anke fejn. Fuq il-post fejn sar ħroq kien hemm vettura ta' tifi tan-nar tal-protezzjoni ċivili u l-ħaddiema ta' Lena Malta illi aġixxew fuq l-ordnijiet li jingħataw.